B'miżuri ġodda li ser jitlu fis-seħħ 2 fit-8 ta' filgħodu ser jingħalqu l-ħwienet u s-servizzi kollha li mhumiex essenzjali filwaqt li l-attivitajiet pubbliċi kollha ser jiġu projbiti. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fid-dawl li s-sitwazzjoni tal-pandemija tal-coronavirus f'Malta daħlet fi stadju ieħor dak ta' trasmizzjoni lokali. Issa tħallna ġo stadju ieħor fejn beda jkollna numru żgħir, limitat, imma beda jkollna tixrid fil-komunità. Ġifieri għandna spread lokali, tixrid lokali ta' dan il-virus. Allura dan huwa stadju ieħor li issa tħallna fih. U għandna l-miżuri kif konna pjanajna mill-bidu illi japplikaw għal dan l-istadju. Fost il-ħwienet meqjusa mhux essenzjali ser jintlaqtu mill-miżuri l-ġodda hemm il-ħwienet tal-ħwejjeġ u taż-żraben, tal-bastijiet, dawk li joffri servizzi ta' teknoloġija u li jbigħu oġġetti elettroniċi, ħwienet tal-ġugarelli u ħwienet li jbigħu oġġetti tad-dar. Ħwienet li mhux ser ikunu affettwati minn din il-miżura huma dawk li jipprovdu servizzi tal-ikel bħas-supermarkets, ħwienet żgħar tal-merċa, il-furnara, ħwienet tal-ħeli u dawk tal-ħut. Nagħlqu dawk il-ħwienet u diħa tkun mandatorja dawk il-ħwienet li qegħdin jipprovdu servizz li mhux essenzjali. Bħalma ġara fil-każijiet tal-kwarantina mandatorja. Bħalma ġara fil-każijiet ta' bars u restaurants, gyms, eċetera li żammejna magħluqin, jekk ikun hemm min jikser din il-miżura, sfortunatament se jkun hemm multa ta' 3,000 euro. It-tieni miżura li ttieħdet hija dik li ser jitwaqfu s-servizzi kollha li mhumiex essenzjali fosthom l-istilisti tax-xahar, dawk li jagħmlu it-tatus u t-terapisti taż-żbuħija. Id-Deputat Prim Ministru semma wkoll diversi servizzi li ser jitħallew jibqgħu miftuħin fosthom tal-posta, servizzi mediċi, servizzi mill-banek, servizzi ta' trasport u l-pet shops. It-tielet miżura hija dik li ser jiġu projbiti l-attivitajiet u l-laqgħat pubbliċi kollha. B'effett mit-8 ta' filgħodu ħankunu qegħdin nipprojbixxu kull attività pubblika, public gatherings u public meetings. Il-Ministru ta' messaġġ ta' kuraġġ lil poplu Malti u Awċi kollu u għalli Malta ser tgħaddi u tirbaħ din is-sitwazzjoni. Issa l-mument li naqdu flimkien bħala nazzjon din l-epidemija ħanaddu minnha. Ħanaddu minnha, aħna qed nippruvaw ntawluha għax iżjed ma ntawluha inqas jkun hemm strain fuq servizzi ta' saħħa tagħna imma ħanaddu minnha. U ngħaddu minnha wkoll irridu jkollna pajjiż li qed jaħdem u allura l-miżuri li qegħdin nieħdu huma dejjem miżuri li huma adattati għal stadju tal-epidemija li nkunu qegħdin fih. L-informazzjoni kollha u l-lista sieħa ta' ħwienet, servizzi u attivitajiet li ser jingħalqu jiġu projbiti se tkun fuq il-gazzetta tal-Gvern ta' Tnejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.